Illum nixtieq insellem il-ġenituri li qegħdin jistennew tarbija u nitolbu anke għal koppla partikolari li kienet qed tistenna tarbija u hemm diffikultajiet fit-tqala biex it-tobba jagħmlu kull ma jistgħu biex jissalvaw kemm it-tarbija u kemm l-omm u jekk ma tistax issalva it-tarbija l-ebda liġi ma tgħidlek lill-omm tħalliha tmut, lanqas il-liġi ta' Malta. M'hemmx għalfejn nintroduċu l-abort biex insalvaw lill-omm. U għalhekk nitolbu ħafna għal koppji li it-tqala tista' tkun ukoll mument ta' ansjetà, vjaġġ ta' periklu delikat ħafna. Bl-interċessjoni ta' San Ġwan Battista wkoll tal-ġenituri tiegħu, San ta' Elisabetta, San Zakkarija, nitolbu ħafna għal ġenituri li anke jixtiequ jkollhom it-tfal. Aħna l-liġijiet tagħna huma ppreżentati bħala dawk li jiffaċilitaw it-tqala ta' nies li ma jistax ikollhom it-tfal. Aħna nitolbu li tiġi rispettata dejjem id-dinjità ta' kull ħlejqa mit-tnissil tagħha u li ma jkunx hemm dik l-idea li min mhux perfett niskartawh. Għax Alla ma jiskarta l-ħadd. Inkella nkunu qegħdin nagħmluha ta' Allat imma Allat boloħ.